Fl-aħħar xhur diversi sajjieda nnutaw tnaqqis notevoli fir-rizzi tal-ikel fl-Ibħra Maltin. Dan in-nuqqas qed jaffettwa fost oħrajn il-prezzijiet tar-rizzi u l-platti fir-restoranti. Fl-aħħar 40 sena din hija t-tieni darba li ġie nnutat dan it-tnaqqis wara li fit-tmeninijiet dawn kważi kienu osfru għal kollox minħabba pandemija li kienet laqtet il-Baħar Mediterran. Minkejja li pandemija mhux qed tiġi eskluża, il-professur Alan Dejdun jgħid kif jista' jkun hemm raġunijiet oħra għaliex ġie nnutat dan in-nuqqas. Ġifieri dak li qed naraw issa jista' jkun li qed jew jerġa' jiġri dak li ġara fis-żmien ta' tmeninijiet and so on. Jew jista' jkun ukoll il-konsum eċċessiv li qed niġbru żejjed minnhom. Minkejja dan ir-rizzi huma indikatur ukoll ta' ilma ta' kwalità għolja u tajba bil-professur jemmen li dan mhux il-kaġun ta' tnaqqis fil-popolazzjoni tagħhom. Il-professur Dejdun jgħid li minkejja li hemm 10 tipi ta' rizzi fl-Ibħra Maltin hija dik tal-ikel imsejħa edible sea urchin illi fuqha qed tixel il-bozza ħamra. Huwa jgħid kif il-qbit ta' din it-tip ta' rizza f'pajjiżna għadu mhux regolarizzat, kuntrarju għal dak li bdew jagħmlu pajjiżi qrib tagħna. Sta jkun l-ammont ta' rizzi li taqbad ikun għall-konsum tiegħek u mhux għall-kummerċ tajjeb li inti tinżel u tella xkejjer, imma li tella numru li tħallik il-liċenzja. Pereżempju 50 f'Sqallija jew Sardenja jaħallu għal 50 kuljum. Kull persuna jtella 50 kuljum. L-espert tal-Ibħra sostna kif l-aħħar xhur ukoll naqas drastikament il-bebbuxu magħruf bħala n-nakra u li huwa endemiku għall-Baħar Mediterran. Filwaqt li Spanja ġiet irrappurtata marda li qed toqtol lin-nakra, f'pajjiżna għadha mhux daqshekk ċara. Naqsu ħafna fl-Ibħra tagħna, laqqas kważi ssib il-xhur tagħhom qabel fejn kienu jkun hemm dan tgħid forsi laqtitu ankra din nakra tajjeb ta' xi dgħajsa u ssib il-xhur imkissra, l-qoxra mkissra laqqas dak ma dik issib. Dejdun jisħaq illi dwar dawn iż-żewġ speċi għandu jsir studju sew profond sabiex il-koll jiġu salvati.